Jacqueline Padovani, 21 sena ilu kienet l-ewwel maġistrat mara fil-qrati ta' pajjiżna. 21 sena wara Padovani nħatret imħallef. Fl-ewwel seduta tagħha semmiet l-inċident traġiku li seħħ fil-qorti ta' Għawdex minħabba nuqqas ta' sigurtà. Qalet li inċidenti bħal dawn m'għandhom iseħħu qatt aktar f'pajjiżna. Filwaqt li appellat biex tittieħed azzjoni immedjata biex il-qrati f'pajjiżna ikollhom aktar sigurtà. L-azzjoni għandha tinkludi konsultazzjoni mal-imħalfin u l-maġistrati. L-imħallef Padovani referi tal-kritika li kienet indirizzata lejn il-qrati dan l-aħħar u sostniet li l-imħalfin u l-maġistrati jippruvaw jiddeċidu kemm jista' jkun kawżi fil-limitu ta' riżorsi li jeżistu. Padovani elenkat numru ta' nuqqasijiet ta' riżorsi li jeżistu u ssuġġerixxiet biex jittieħdu serje ta' deċiżjonijiet bla li s-sistema ġudizzjarja ssir aktar effettiva. Bħal li tiġi introdotta PA system ħalli min ikun imissu li jidħol fl-awla jisma' ismu mingħajr il-bżonn ta' marixxall jgħajjad fil-geġwiġija li jkun hemm fil-kuritur tal-qorti. Issuġġerixxiet ukoll li l-maġistrati u l-imħalfin ikollhom assistenti sabiex jgħinuhom fix-xogħol tagħhom. Filwaqt li qalet li l-każijiet ta' serq mingħajr vjolenza m'għandhomx ikollhom bżonn ta' inkjesta maġisterjali. Bekk ikun hemm aktar fondi għal riżorsi oħra. Pereżempju, aktar riżorsi li għandu bżonn l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali.